L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija fetaħ kawża tal-libel kontra is-sit Lovin Malta. Dan kif it-tlieta is-sit irrapporta li waqt dibattitu parlamentari wara li sar magħruf li Jorgen Fenek u s-sit tal-kumpanija 17 Black, Delija kienet jikkomunika u jibgħat messaġġi lil Fenek illum is-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook Delija ħabbar li l-erba' filgħodu mar il-qorti biex jiftaħ libel lil Lovin Malta li sa ftit tal-jimilu kienet titmexxa minn dak li llum huwa l-istrateġista tal-kap nazzjonalista Bernard Grech. One News interċetta lill-ex kap nazzjonalista u ħireġ mill-qorti huwa għalhekk dwar l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu. Dak li ġie allegat ma ġarax mhux vera hija gidba. U fejn is-soltu dejjem nipprova noqgħod pass lura issa ma nistax nibqa' naċċetta illi ħin kollu kull tant żmien hekk xi ħadd iqum filgħodu jivvinta xi ħaġa jgħidha qisu din hija l-verità. Tenna kif mhux se jibqa' jaċċetta li jinxteret gideb b'intenzjoni botta ċara l-fazzjoni ta' Simon Busuttil u l-establishment li jmexxi lil Partit Nazzjonalista u jimponi fuq Bernard Grech. Min issa naċċetta illi jibqa' jixxerred gideb b'intenzjoni ngħid jien għax la jagħmel ġieħ lil min ikun qed ixerred il-gideb u laqqas ikun qed jikkrea kultura f'Malta ta' tiftix tal-verità. Intant it-tlieta wara r-rapport tal-Lovin Malta l-Aqda Repubblika sejħet għar-riżenja ta' Delija. L-Aqda Repubblika viċin il-fazzjoni ta' Simon Busuttil u d-deputati tal-Blue Heroes fosthom Jason Azzopardi tiltaqa' regolarment ma' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Sa ftit tal-jimilu stess tar-Repubblika iltaqgħu mal-kap Bernard Grech biex jiddiskutu strateġija politika. Intant kif it-tlieta One News irrapporta li skont sorsi din kienet ħadma bejn Christian Pereġin, Lovin Malta u l-Aqda Repubblika, Pereġin innifsu ċaħad din l-allegazzjoni mal-ġurnalisti ta' One News. Fix-xhur li għaddew Pereġin fuq is-sit li kien imexxi imbotta kemm felaħ biex Adrian Delija jitqaċċat mill-Partit Nazzjonalista u joħodlu postu dak li issa ingaġġaħ bħala strateġista tiegħu b'salarju rapportat li laħħaq l-eluf kbar ta' euro. Fost l-oħrajn Pereġin kien kiteb dwar każ personali ta' Delija u staqsa jekk hix idea tajba lil Partit Nazzjonalista imur għall-elezzjoni li jmiss b'Adrian Delija kap. Dan apparti artikli oħrajn li kienu jattakkaw lil Adrian Delija.